Malta ċċelebrat waħda mill-festi nazzjonali tagħha jum l-Indipendenza. Anniversarju li joħodna lura 54 sena meta Malta kisbet l-indipendenza mir-Renju Unit. 54 sena minn dan l-avveniment, il-messaġġ mibgħut kien wieħed ta' solidarjetà. Iċ-ċelebrazzjoni bdiet fid-9 ta' filgħodu meta l-Gwardja tal-Unur flimkien mal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta telqu minn Misraħ il-Ħelsien tul triq ir-Repubblika għal quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan. Hemmhekk waslu l-ogħla uffiċjali tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-President Mary Louise Coleiro Preca li ngħatat is-salut nazzjonali u għamlet l-ispezzjoni tal-Gwardja. Fil-Konkatedral ta' San Ġwan saret il-Quddisa Pontifikali bil-kant tat-Te Deum, iċċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Scicluna tkellem dwar il-ħtieġa tas-solidarjetà. Huwa qal li jaqbel ma kif aġixxa l-Gvern Malti fis-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni u talli talab għas-solidarjetà tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċelebrazzjonijiet issoktaw fil-Furjana fejn il-Gwardja tal-Unur flimkien mal-Banda tal-Forzi Armati imxew minn triq l-Assedju l-Kbir sal-Monument tal-Indipendenza. Hemmhekk il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni u l-President ta' Malta poġġew puggetti tal-fjuri quddiem il-Monument tal-Indipendenza b'turija ta' rispett. Biex fl-aħħar nett quddiem il-Monument tal-Indipendenza ngħata l-gan salut mill-istess Forzi Armati b'tislima lil Malta Indipendenti.